Fis-snin ta' gvernijiet nazzjonalisti, Malta seta' tilfet sa' ftit iktar minn biljun u 88 miljun dollaru fis-sena minħabba il-korruzzjoni. Dan jirriżulta minn studju tal-Parlament Ewropew bit-titlu The Costs of Non-Europe in the Area of Organized Crime and Corruption li għati ħarsa lejn kemm l-Unjoni Ewropea setet tilfet minħabba il-korruzzjoni. Ir-rapport ikopri bejn l-1995 u l-2014. F'dan il-perjodu, il-korruzzjoni f'pajjiżna kienet ogħla mill-medja ta' 28 membru tal-Unjoni Ewropea. L-istess rapport Ewropew iħares lejn perjodu qabel l-aħħar rapport ta' Transparency International li nnota kif Malta għamlet qabżan quddiem. L-istudju Ewropew iħares lejn modelli differenti ta' kif il-korruzzjoni seta' taffettwat il-finanzi tal-pajjiż. U biex ikejjel dan juża 3 studji li jqisu kemm teżisti korruzzjoni f'dawn il-pajjiżi. F'Malta din is-somma ta' flus mitlufa minħabba l-korruzzjoni li tvarja skont il-modell użat titla sa kważi biljun euro. Ġifieri 11.67% tal-prodott domestiku gross. Uħut mill-miżuri li jintużaw biex tkun ikkalkulata l-korruzzjoni huma nuqqas ta' sejħa miftuħa għat-tenders ġurnal uffiċjali, proċeduri magħluqa, it-tul ta' kemm tender idum miftuħ minn mindu jiġi reklamat u iż-żmien li fih tittieħed id-deċiżjoni. Dan l-istudju kien ikkummissjonat mill-Parlament Ewropew lil Round Europe, korporazzjoni li tagħti appoġġ lil proċess ta' teħid ta' deċiżjonijiet permezz ta' riċerka u analiżi li sabet li l-livell ta' korruzzjoni fl-Unjoni Ewropea tista' tkun bejn 179 biljun euro u 990 biljun euro f'termini ta' prodott gross domestiku fis-sena.